F'dar il-Mediterran għall-konferenzi l-Belt Valletta qed isiru l-provi għal kunċert live illi ser jittella għada mill-Orkestra Mediterranja illi ser titnieda b'mod uffiċjali. L-Orkestra Mediterranja li hija komposta mis-Sur Mast Bruno Santori għandha sem ta' 55 artist minn pajjiżi differenti mill-Mediterran, fosthom dawk Franċiżi, Taljani u Malti. L-Orkestra Mediterranja li twaqfet għall-ewwel darba f'Malta ser iddoq numru ta' siltiet klassiċi kif ukoll pop. L-idea ta' din l-orkestra tfasslet mill-Fondazzjoni tat-Turiżmu tal-Mediterran bbażata f'Malta li bħalissa qiegħda tella l-Forum Mediterranju dwar it-Turiżmu illi għalih qegħdin jattendu numru ta' rappreżentanti minn pajjiżi Mediterrani. Tkellimna mal-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi dwar it-twaqqif ta' din l-orkestra illi ser tkun ibbażata f'Malta. Il-Gvern għandu viżjoni għal pajjiż li l-prodott tagħna dejjem jitjieb għal Maltin u għal barranin. Fiħdan il-viżjoni tal-Mediterranja ħassejna li flimkien mal-Mediterranean Tourism Foundation, kif ukoll l-Orkestra Filharmonika Maltija, noħolqu partnership mal-Mediterranean Conference Center fejn ġewwa l-MCC ikonna orkestra li kollha top talent minn mal-Mediterran kollu li tkun residenti hawnhekk ġewwa l-Belt. L-għan ewlieni wara din l-inizjattiva huwa li Malta tkun iċ-ċentru ewlieni għall-mużika Mediterranja.